Mħalta l-emenda mħabbra mill-Gvern fil-jiem li għaddew. L-erba li għadda ġew emendati r-regoli dwar il-liċenzji tal-kummerċ li permezz tagħhom confectionaries mhux se jitħallew bijaw alkohol wara d-9 ta' filgħaxija. L-għada tal-konsumaturi ikkritikat din l-emenda għaliex qalet li ser tnaqqas il-kompetizzjoni mis-suq tal-confectionaries u bekk jolew il-prezzijiet. Anke l-GRTU ikkritikat din l-emenda u qalet li b'dan il-mod il-bars se jkunu f'vantaġġ. Iżda mill-lat soċjali, ir-reazzjoni hija għal kollox differenti. L-Aġenzija set għallaqat din l-aħbar b'sodisfazzjon u qalet li bekk ser jonqos il-binge drinking fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa. ċertu so-called confectionaries, they were acting much more of bottle shops fejn żgħażagħ taħt ċertu taħt l-età li finanzjarjament they cannot afford li jmorru jixtru minn ċertu barijiet, kienu qed jixtru l-alkohol bl-irħis minn dawn il-postijiet. Jasmine Xkembri qal li din il-miżura ma tridx tittieħed waħedha imma flimkien ma' miżuri oħra bħal fost l-oħrajn investiment fi programmi ta' prevenzjoni fl-iskejjel u fil-komunità. Fi kliem il-Gvern, ir-regolamenti l-ġodda huma intiżi biex jindirizzaw abbuż li kienet isir minn numru ta' stabbilimenti liċenzjati bħala confectionaries iżda jservu ta' bottle shops.